Ix-xatt tul ta' Xbiex se jara bidla sinifikanti f'fażi ġdida ta' riġenerazzjoni urbana li taqqat ma' dak li diġà sar fl-Imsida. B'investiment ta' 5 miljun euro, il-proġett se jsir mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-GHRC, b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' Xbiex. Il-proġett mistenni jagħti spinta ġdida lill-irħula ta' madwar il-Port il-Kbir. B'ta' Xbiex issa ssir parti minn viżjoni aktar wiesa ta' tisbieħ u modernizzazzjoni sostenibbli. Ix-xogħlijiet fuq medda ta' iżjed minn kilometru mistenni jibda fl-aħħar ta' dan ix-xahar u għandu lan li jsaħħaħ il-funzjonalità u l-estetika taż-żona filwaqt li jippromovi l-użu sostenibbli tal-ispazju pubbliku. L-erba' filgħodu, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli ħabbret id-dettalji tal-inizjattiva flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-GHRC Gino Kawki u rappreżentanti tal-Kunsill. Ispjegat kif dan il-proġett flimkien ma' dawk tad-dawra tal-lokalitajiet fil-Port ta' Marsamxett jindirizza l-bżonnijiet ta' kuljum tal-komunità u fl-istess ħin isaħħaħ il-viżjoni tal-Gvern għal postijiet li jkunu jistgħu jitgawdew minn kulħadd. Viżjoni tagħna tmur lil hinn minn lokalità waħda għaliex tellaqna proġett li jibda propju minn Samezon u baqa' għaddej sa fejn għandek il-Marina. Lestejna il-ġnien fil-Marina tal-Pjetà u allura hemmhekk inti qed tkompli testendi dik il-mixja. Għandna l-proġett li għaddej minn Infrastructure Malta fl-Imsida u issa ħankunu qegħdin intelqu dan il-proġett ukoll hawnhekk f'ta' Xbiex. Il-proġett ġdid se jara li jkun hemm ukoll installazzjoni ta' Greenway li tippromovi mezzi ta' vjaġġar alternattivi bħal użu tar-roti u l-mixi favur mobilità sostenibbli. Minkejja dan, ix-xogħlijiet mhux se jinkludu biss titjib estetiku iżda wkoll installazzjoni ta' sistemi ġodda tal-ilma u l-immaniġġjar tal-ilma tax-xita u titjib ta' sistema tad-dawl fiż-żona. Skont il-Kap Eżekuttiv tal-GHRC, ix-xogħlijiet se jsiru f'koordinazzjoni mal-awtoritajiet rilevanti anke biex ikun hemm dejjem l-inqas inkonvenjenti. Proġett ħajmxi f'fażijiet b'tali mod illi din iż-żona kollha qatt miħa tkun qiegħda tara xi parti mill-faċilitajiet eżistenti l-parkeġġ u laqqas it-triq magħluqin.